Matul it-tielet kwart ta' din is-sena inħarġu 593 permess tal-bini għal total ta' 3668 residenza ġdida. Dan kien ikkonfermat minn ċifri tal-NSO ippubblikati din il-ġimgħa. Meta mqabbel mal-istess perjodu tal-2024, in-numru ta' residenzi ġodda approvati żdiedu b'110%. Fi kliem sempliċi aktar milli irdupjaw. Skont l-NSO in-numru ta' residenzi ġodda approvati f'Malta żdied b'123% fil-waqt li dak f'Għawdex telab 56%. L-appartamenti ammontaw għal 73.5% ta' residenzi ġodda kollha approvati. L-akbar numru ta' residenzi ġodda approvati 449 kien irreġistrat f'San Pawl il-Baħar, illi jfisser li f'temp ta' 3 xhur residenzi żdiedu fis-żona ta' San Pawl il-Baħar bi kważi 450.